L-ex kap nazzjonalista Adrian Delia reġa' sebaħ jibbottja lis-sit Lavi Malta li ironikament is-sit tiegħu huwa l-istrateġista tal-Partit Nazzjonalista Chris Pereġin. Ftit wara is-7 tal-4 filgħodu, Delia tella fuq il-profil tiegħu ta' Facebook artiklu tat-Times li jirrapporta kif is-sit Lavi Malta kienet jitlob li l-każ li fetaħ kontrih Delia ikun irtirat. Ma dan l-artiklu Adrian Delia kiteb nistgħu nibqgħu naħlu l-ħin, iżda jekk mhux illum għada jew mhux pitada, eventwalment toħroġ il-verità kollha. Il-ġlieda bejn Delia u Lavi Malta hija xhieda oħra tal-qasma fil-Partit Nazzjonalista, kif l-attakk li fetaħ liber dwaru Delia sar ftit wara li Pereġin ingħaqad fil-Partit Nazzjonalista. Dan kien nisser rabja kbira fost il-fazzjoni ta' Delia u Delia ddeċieda li jiġġieled bil-qawwi. Skont ir-rapport tas-sit li fetaħ l-istrateġista ta' Bernard Grech, Delia kien f'kuntatt dirett ma' Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Fenech huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black, xi ħaġa li Delia ċaħat u beda proċeduri legali. Proċeduri li sa issa għadhom fi stadju bikri anke għax inqalgħu iktar minn intop wieħed. Wara seduta fejn tal-Lavi Malta ma derux, Delia kien qal ma marrux jiġbru l-posta reġistrata biex ma jiġux il-qorti biex flok toħroġ il-verità jibqgħu jitfgħu it-tajn. Dik serjetà? Tajn li s-sostenituri tiegħu jemmnu li ġej minn dawk il-kwartieri fil-Partit Nazzjonalista li għandhom kuntatti sew ma' dan is-sit.